Il-perjodu tal-festi għaddew. Ħafna żemmew lura biex jevitaw it-tixrid tal-virus, iżda ħafna oħrajn żgarraw u njoraw l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa u nġabru ma' qraba u ħbieb biex jiċċelebraw il-miliet u bidu ta' sena ġdida. Fid-daw ta' dan, l-editorjal ta' The Malta Independent isaqsi x'se jkunu l-konsegwenzi wara li għatta Maltin inġabru flimkien biex jiċċelebraw dan iż-żmien. Dan derċarek kif iċċirkew warrat ġemat ta' karozzi li rħew lejn Għawdex, sinjal li ftit kienu dawk li żammew mal-babil tagħhom u żammew id-distanza soċjali. U ma jistax jonqos ukoll l-atta ritratti li telgħu fuq il-midja soċjali fejn juri numru kbir ta' persuni li ma jgħixux fl-istess dar iżda kienu fl-istess post flimkien. L-editorjali kompli jgħid li n-nies bħalli kieku serħu rashom u qed iħossuhom iktar siguri issa li l-vaċċin wasal f'pajjiżna u beda jingħata. Madankollu, il-proċess tat-tilqim għadu fl-istadju bikri tiegħu bi ftit ħafna huma dawk li ħaduh u bekk it-tixrid tal-virus għadu aggravat daqskemm kien fix-xhur li għaddew. U kif qed ikun imbassar minn ħafna, dawn l-avvenimenti li saru bejn il-ħbieb se jkunu riżultat xejn sabiħ ta' żieda fil-każijiet pożittivi tal-COVID-19 u riskju ikbar għal dawk l-iktar vulnerabbli. L-istess messaġġ kien min-naħa tal-editorjal ta' The Sunday Times of Malta. B'Covid terġa' tisra x-xena e kif wieħed jibda jaħseb fuq il-futur ta' pajjiżna. Fejn minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela fil-messaġġ tal-ewwel tas-sena qal li pajjiżna għandu jerġa' jmur lura normal minn Mejju, l-editorjal jistaqsi jekk verament nixtiequx immorru lura għalli konna qabel il-pandemija. Dan hekk kif minkejja li l-pandemija ġabet ħafna restrizzjonijiet magħha, ġabet ukoll att-affarijiet li wieħed seta' tgħallem minnhom. Fost dawn hemm ir-rispett lejn l-anzjani u l-vulnerabbli, in-nuqqas ta' traffiku waqt is-semi lockdown li pajjiżna esperjenza u t-titjib fit-teknoloġija ta' kif beda jsir ix-xogħol mid-dar. L-editorjali ħeġġeġ biex dawn jiġu konsidrati li jiġu applikati fil-ħajja ta' kuljum għal ħajja aktar f'saħħitha u nuqqas ta' tniġġis fl-arja.